Simone daqsxejn. Għax it-Templar Knight ma jħobbx jirrepeti. Tibqgħux tibagħtuli imbarazz it-tip ta' ċikka friendo invited you to play who has a crush on you. Jiena m'għandix għalfejn nilab lob biex inkun naf min għandu crush fuqi. Għal grazzja talla il-bambin ġabni sexy u gustus biżejjed. U ta' dan nirringrazzjah il-ħin kollu. Naf min għandu crush fuqi, all girls bil-mamis tagħhom inklużi. Mela tibagħtulix aktar imbarazz ta' dan it-tip nispera illi qegħdin nittiemu.